Grazzi Kristjano, propju issa ser nitkellmu dwar dan il-proġett li Dr. Steve Borg ilu jaħdem fuqu għal 20 ta' snin u propju f'dawn l-aħħar jiem ġie ppubblikat it-tieni ktieb minn sensiela bit-titlu ta' Il-Maltin. L-odwa tajba, Steve. L-odwa tajba lilek, il-Clara u lil kun qed jarana mid-dar tiegħu. Steve, kif oriġinat din l-idea tiegħek li tibda tippubblika jew li tiġbor nibdew hekk għax qabel il-pubblikazzjoni li tiġbor din l-informazzjoni kollha fuq dawn il-Maltin. U min huma dawn il-Maltin? Jiena meta kont tifel żgħir jiena minn Witilajn tajjeb, u jiena l-isfond minn in-nannu tiegħi kien minn Bormla u kien skular, u allura nista' ngħid li d-dinja tiegħu bħala n-nies li kienu ġejjin minn sfond ta' ċertu edukazzjoni kont inħoss li huma rappreżentati f'dik li jarfin dwarhom, u nannu liħor kien sajjiet il-letterat minn Witilajn. U niftakar li nannu li kien sajjiet kien jitkellem tant Malti sabiħ li kont ngħid dan isu professur tal-Università. Imma il-ħajja ta' nies bħalu ħadd mu qed jitkellem dwarha, ħadd mu qed jiddokumenta. U meta kont 20 sena ilu, meta bdejt nikber u bdejt nieħu l-formazzjoni edukattiva tiegħi, qed Malta tant qed tinbidel malajr li jekk jien mhux ħan iddokumenta lil dawn in-nies li dak iż-żmien ovvjament kienu ġaxjuh, kellhom 80 sena jew aktar. Il-ħajja ta' kif għexu fi snin 20 jew snin 10 ta' qabel il-gwerra, ġifieri madwar 100 sena ilu, inti għamla 80 sena u 20 ġu 100 sena ilu tajjeb. Mela daw ħajintesew u allura rrid tinġib il-kitba b'xhieda bil-form, oral testimony, biex min jaqra dwar dak il-perjodu ikun qed jaqra kitba fl-ewwel persuna. Jiġifieri huma qed jirrakkuntaw u qed inġib l-istorja ta' Malta mill-aspett soċjali fl-ewwel persuna. Kemm ħadulek żmien dawn il-kodba, r-riċerki li għamilt? U x'kienu l-sfidi fil-verità? L-isfidi, nibdew mill-isfidi. L-isfidi huwa li meta tibda tikteb inti jkun hemm ħafna min nies jgħidulek qed taħli l-ħin. Jew dak li kien jagħmel in-nannu jew missieri li kien bidwi li kien baqqunier mhux importanti għall-istorja ta' Malta x'impatt seta' kellhom. Meta fil-verità inti qed titkellem jekk qed titkellem fuq baqquniera kien hawn mijiet ta' baqquniera, allura kif jista' jkun illum fl-2018 ma nafux id-tbatija tagħhom. Illum inti għandek il-għodot awtomatizzati, dak iż-żmien kollox bl-idej. Mela jiena rrid nivvalorizza lill-passat ta' missirijietna. L-istier tagħna n-nittana. Li meta inti taqrom fil-kitba tiegħi tgħid dik kif għexet ommi, dik kif għexet missieri. U meta bdejt nikteb, l-għonet informazzjoni akademika bil-fors trida x'inkella taqbad u tikteb li jgħidulek. Mela jien kont is-segretarju tal-ħbieb tal-Arkivi Nazzjonali fir-Rabba Santu Spiritu. U hemmhekk tant hemm eluf ta' dokumenti li huma ġo files tal-gvern li fihom il-petizzjonijiet ta' it-talbiet tal-Maltin, kull tip ta' Malti jew Maltija jew Awċija, lill-Ministri jew l-Gvernatur dak iż-żmien u jgħidulhom x'ixtiequ li jsir jew id-tbatijiet tagħhom. U meta tibda taqra d-dokumenti, inti tkun taf tista' tibni x'tip ta' mistoqsijiet tista' tistaqsi. U għandek eżempju, pereżempju l-infant mortality, l-ammont kbir ta' tfal li kienu jmutu fost l-għala rata fil-Mediterran jew fl-Ewropa Maltin li tantu hekk li n-nisa kienu jaċċettaw li ħajmutulhom ħafna trabi. Jiġifieri li llum laqqas biss taħsibha. Mela jien rrid nara it-trauma, it-tbatija ta' dak il-poplu u viżavi mbagħad rid nara kif jiċċelebra l-ħajja tiegħu biex jibqa' jgħix. X'differenza hemm bejn l-ewwel volum u t-tieni volum? Il-ewwel volum ħareġ ftit ta' snin ilu, sena ilu, u t-tieni volum. Hemm differenzi fit-temi jew forsi fl-emil tal-ħsieb tan-nies li qegħdin jipparteċipaw fih? Mela jiena l-onet jiena Malti u minn qed jarana ħafna min-nies huma Maltin. Jiena nemmen li l-istorja soċjali tal-poplu tagħna għandek tibqa' Malti mhux barrani. L-onet għax tkun ħobb il-pajjiżek dik importanti. Dak li qed tagħmel tagħmlu passjoni u dak li qed tagħmel qed tipprova dejjem toħroġ il-verità. Ġifieri tfittex id-dinjità, jien tagħti d-dinjità lil dawn in-nies li kienu biċċiet minnhom mormijin. Il-format it-temi jekk wieħed jibda jqalleb it-temi jinduna li jiena li għamilt kien identifikajt
lakuna fl-istorja soċjali ta' Malta. Per eżempju, fit-tieni volum għandi kapitlu dwar in-nies tal-faħam. In-nies tal-faħam, ħafna minnhom kienu miż-żejtun. Imma kellek ħafna nies dwar il-port, ħal-qorbi, ħaż-żebbuġ, il-marsa li kienu jaħdmu iġorru l-faħam. Issa, kif jista' jkun li aħna bħala Maltin illum qegħdin 440,000 jew aktar ma nafux imqar wieħed kif id-tbatija u l-ħajja ta' min iġorr il-faħam. U meta ġorr il-faħam, ġorr ammonti enormi. Daw kienu jibdew ta' tfal, Quinton. Mela allura, fir-riċerka tiegħi issib fil-kitba li minn ritratti li jiena sibt għawek nirringrazzja l-sur Liam Gawċi tajjeb li hu l-kuratur tal-Mużew Marittimu ritratti tal-perjodu ta' snin 20. Li però ir-ritratt m'għandux l-istorja tiegħu, mela jien irid nibni l-istorja bir-rakkont ta' nies li ġarraw il-faħam inklużi n-nisa bħalek, pereżempju inti kieku għext 80 sen ilu flok qiegħda hawnhekk appik qiegħda b'qoffa timpala l-faħam. Tara gerger Clara dolodu. U kellek tiġi hawnhekk. U flok toqgħod tagħmel il-makeup kien ikollok jien naftejt ara kif ġibt idejja. Tifhem, imma kont aċċettax inkella tmut bil-ġuħ. U anki l-Arkivju Nazzjonali, pereżempju hawnhekk, Quinton, issib dokumenti fit qabel is-7 Ġunju, sibt mapep li l-Ingliżi riedu li fil-porti kbir fil-Marsa u l-Imsida ħamlu partijiet mill-porti l-kbir biex ikunu jistiġu ktar vapuri tal-faħam. Fil-fatt, waħda mir-raġunijiet tas-7 Ġunju kienet li jola l-prezz qiegħ. U r-raġuni kienet li kienet spiċċat l-ewwel gwerra dinija, ma kienx hawn biżżejjed faħam tal-kuruna u rridu jixtru mant l-aġenti. U l-aġenti kienu jgħidulhom le dak il-faħam li għandna trasbord mhuwiex għall-poplu Malti. Jiġifieri, meta inti qed tibda issib dokumenti anki 100 sena wara s-7 Ġunju, tajjeb is-sena dieħla hija l-100 sena, inti tibda tiskopri raġunijiet oħra għalfejn qal dak li nqala. U jekk inti ma tagħmilx din ir-riċerka mill-aspett soċjali, ħafna minn dan it-tarif ħassib nies li kienu ħajjin jew qegħdin madwarna u aħna ma tajniex kasom. U jien dawk in-nies qed nagħti kasom. Fil-fatt bħalissa qed nakteb it-tielet volum. Steve, grazzi ħafna li kont magħna dolodu, l-odwa tajba li l-eku proset ta' dan jiena nbidek li ħanaqra mbagħad intik il-kommenti tiegħi ftit imma naqra, jiena nqalleb taf kemm inħobb li kellu sib din u darba dewwa li xi ħadd tawġi pulpetti tal-fjur tal-qarabali. Il-fjura tal-qarabali tagħmel pulpetti Qabel ma nħallikom, fi żewġ volumi hemm dwar il-nies ta' Kemmuna u f'dan il-volum hemm ukoll riċetta ta' Kemmuna. Tagħti Evanġela Butiġiġ minn Kemmuna għax kont intervistajt lil Marija Sajd li ħallietna ftit ta' xhurien. Aħna nippruvaw nkellmu xi ħadd jipprovaħħomna daw ħanaraw. Ta' Kemmuna u ġibuha hawnhekk u jgħidu li xed tittuqu. Mela għandna ftehim. Grazzi ħafna Steve li kont magħna, l-odwa tajba lilek u proset ta' din il-ħidma f'dawn il-kodba u nħeġġukom ukoll li mhux biss taqraw ma taqraw ukoll xogħlijiet ta' Maltin bħalna.